Għal min qed ifittex esperjenza ġdida u jagħmel kemmxa tajba bħalissa huwa ċans hekk kif qed isiru n-numru ta' sejħiet għal extras għal films internazzjonali. B'kapital li jisboq ferm minn dak ta' produzzjonijiet żgħar, id-diretturi ta' dawn it-tip ta' films ikunu tifittxu n-numru ta' nies ta' kull età sabiex jieħdu sehem fil-ġbit ta' xeni differenti. L-industrija tal-films f'Malta kull ma jmur dejjem qed iżżid fil-popolarità tagħha. F'pajjiżna s-sejħiet tal-extras ma jonqsux u f'Marzu li ġej numru ta' nies mistennija jkunu parti minn film ieħor ta' Hollywood li partijiet minnu se jinġibdu f'Malta. Is-sif filgħodu One News mar biex isegwi mill-qrib l-attività li għaddejja fl-Istitut Kattoliku l-Furjana. Hemmhekk stajna naraw serbut ta' mijiet ta' nies jistennew wara xulxin lesti biex jittantaw xortihom u jkunu parti minn dan il-film. Anke jekk ġeneralment ma tingħatax informazzjoni dwar l-isem u x'ħajkun qed jinvolvi l-film, l-applikanti jkunu ħerqana biex jieħdu sehem f'xi xeni. Tkellimna ma' wħud mill-applikanti dwar x'inhi r-raġuni ewlenija wara din l-għażla li jkunu parti minn dan il-film. Kulħadd jgħid tiegħu min irid ikompli l-kullana ta' esperjenzi tiegħu ta' 70 sena waqt li ħadd ieħor jara dawn is-sejħiet bħala opportunità biex jagħmel xi ħaġa tal-flus. Fimni esperjenza u għalija. Kien film fuq il-gwerra, qed tifhem. Ija bħala films, biex naħdem fihom u fl-istess ħin dejjem titgħallem affarijiet ġodda. Jien naħseb jien personali naħseb iżjed għall-flus u għall-esperjenza wkoll tieħu minnha u dik li hemm għal xiex niġi jiena għall-flus li żed li ġi għalija minn ħajqut jaħliż minn għal xejn b'xejn. Il-film jirrikjedi li dak magħżula fl-ewwel ġimagħtejn ta' Marzu jkunu jistgħu kuljum biex jinġibdu x-xeni meħtieġa. Staqsejna l-Brenda Camilleri, koordinatur tal-Folla, dwar kemm huma lesti n-nies jieħdu l-lif biex ikunu extras ta' film. Aħna nċemplulhom ntuhom id-dati speċifiċi u ħafna nies ikunu qed iżommu l-lif biex dak li jkun jekk ikun hawn film ikunu jistgħu jużawhom għal dawk il-ġranet biex jaħdmu magħna. Ix-xogħol huwa mħallas ovvjament, ħafna nies jiġu wkoll biex jagħmlu ħbieb ġodda jaraw x'inhu jiġri fuq is-sett u għall-esperjenza ngħidlek. Għal dawk li jaħsbu jekk jieħdux iċ-ċans u jkunu parti minn din il-produzzjoni, għandhom sal-ħadd sal-5 ta' filgħaxija biex jirħaw lejn l-Istitut Kattoliku biex japplikaw. Fil-fatt Camilleri appellat biex aktar nies japplikaw, hekk kif dan il-film partikolari se jirrikjedi għadd ta' persuni b'identitajiet differenti. Qed infittxu nies ta' looks Mediterrani, Eastern European, Ewropej, ġifieri vari, anke Asjatiċi, Afrikani. Il-looks huma varji għax il-film ġifieri jitratta dwar ħafna nies minn postijiet differenti li jiltaqgħu f'ċerta postijiet bħal port jew affarijiet minn dawn.